Grazzja b'enerġija, ir-ruħ tajba nisranija, illi tani xokk u rasi għad minn hokk. Taħt id-daw tal-aqwa bozza, fajt l-bieba tal-karozza, u bqajt sejjer bla maħat induna bik. Fil-kask, grazzi fit-testament, niftakar fik. Lil-persuna ġeneruża, għax ma nafxi klim senuża, jaħraq it-tabak, abbadni tal-attak. Bl-influenza għadni ntirter, fuq il-pirmli għadni mferfer, bid-doħħan tas-sigaret fejjaqni żgur. Fil-kas, grazzi inta aħjar mill-professur. Kemm hawn nies li b'arroganza jew għax forsi b'injoranza m'għandhom sens ta' ftit rispett imqal kemm jiddominawni, jumiljawni, jiddisplawni u jaħarquni, se jifnuni, itilquni, marru nem. L-sinjur jew l-sinjura ta' kuxjenza ftit misjura, illi kull moment qed tagħti każ l-ambjent. Għandek pudil jieħu ħsiebi, sirt iġġibu wara bebi, jagħmel mandra u lanqas biss tikkoreġih. Fil-każ grazzi meta nirfsu naħseb fih. B'arroganza jew għax forsi b'injoranza m'għandhom sens ta' ftit rispett imqal kemm jiddominawni, jumiljawni, jiddisplawni u jaħarquni, se jifnuni, itilquni, marru nem. Xi qalb tajba daqs Neruni li mid-drogi sar barruni, ħaqqu kull rispett minn għandi l-ewwel nett. Għax li t-tifla sfrattajtili, l-familja kissirtili, issa t-tifel ma jafx fejna l-onesta. Fil-każ grazzi kompli gawdi l-libertà.